Il-Kummissjoni Elettorali għaddiet lill-President tar-Repubblika r-riżultat uffiċjali tal-elezzjoni ġenerali. Ir-riżultat uffiċjali juri kif il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali tas-Sibt 3 ta' Ġunju billi kiseb 170,976 vot, dan filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 130,870 vot. Dan ifisser li l-Partit Laburista kompla jżid aktar voti mill-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2013 li kienet intrebħet b'35,107 voti. Din id-darba l-vantaġġ kien ta' 35,280 vot. Apparti minn hekk, jekk wieħed ineħħi l-voti tal-Partit Demokratiku, id-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista jitla' għal 40,106 voti. Ħarsa lejn ir-riżultati tal-ewwel tal-polot tal-votazzjoni ta' kull distrett elettorali ta' żewġ partiti ewlenin. Fl-ewwel distrett, il-Partit Laburista ġab 13,844 vot u l-Partit Nazzjonalista 10,094 vot. Fit-tieni distrett, il-Partit Laburista ġab kważi triplu tal-voti tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li l-Partit Laburista ġab 17,353 vot, il-Partit Nazzjonalista ġab 6,761 vot. Fit-tielet distrett, il-Partit Laburista kiseb 16,328 vot, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista ġab 6,775 vot. Fir-raba distrett, il-Partit Laburista ġab 16,383 vot u l-Partit Nazzjonalista 7,528 vot. Fil-ħames distrett kien hemm differenza ta' aktar minn 7,500 vot bejn iż-żewġ partiti ewlenin. Fil-waqt li l-Partit Laburista ġab 15,259 vot, il-Partit Nazzjonalista ġab 7,720 vot. Fis-sitt distrett il-Partit Laburista ġab 13,717 vot u l-Partit Nazzjonalista 9,164 vot. Is-seba' distrett pas-sitta ta' qablu wkoll intrebaħ mill-Partit Laburista li kiseb 14,042 vot. Minnaħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista ġab 10,509 voti. Fit-tmien distrett il-Partit Laburista kiseb 10,830 vot u l-Partit Nazzjonalista 12,591 vot. Fid-disa' distrett il-Partit Laburista ġab 9,712 vot u l-Partit Nazzjonalista 13,007 voti. Fl-10 distrett imbagħad il-Partit Laburista ġab 8,873 vot u l-Partit Nazzjonalista 14,058 vot. Fil-11 distrett il-Partit Laburista kiseb 10,282 vot u l-Partit Nazzjonalista 13,207 voti. Fl-aħħar distrett b'lokalitajiet f'Malta, it-12 il-distrett kien hemm differenza ta' ftit mijiet fin-numru ta' voti li kisbu żewġ partiti politiċi ewlenin. Il-Partit Laburista ġab 11,120 vot u l-Partit Nazzjonalista 11,921 vot. It-13 u l-aħħar distrett, ġifri id-distrett Tawdex, intrebaħ mill-Partit Laburista b'51.23%. Il-Partit Laburista ġab 13,233 vot u l-Partit Nazzjonalista 12,361 vot. Fl-2013 il-Partit Laburista kien ġab 49.10% tal-voti f'dan id-distrett. Jiġifieri f'din l-elezzjoni il-Partit Laburista ġab kważi 1,000 vot aktar biex rebaħ id-distrett.